Aleksa jkun każ interessanti, però kif qed ngħidu aħna determinati mhux pika, mhux vendetta, mhux b'nuqqas ta' rispett li l-qrati tal-ġustizzja ta' Malta, mhux b'nuqqas ta' rispett li l-ġudikanti tagħna li aħna nibqgħu nirrispettaw, imma biex toħroġ il-verità f'dana it-tawwiċ illi sar li beda minn artikoli li ma qalux il-verità, li beda minn artikoli li għawġu l-fatti biex ipoġġu f'del l-ikraħ li Sur Lowell u jpinġuh bħala terrorist, jpinġuh bħala neonazi, jpinġuh bħala xi ħadd li jrid jagħmel violenza fil-pajjiż tagħna meta dan min imkien ma rriżulta, imma fil-waqt li dawn in-nies li jagħmlu dawn l-atti kollha kontra Sur Lowell għadhom jiġru u jgħidu li jridu, Sur Lowell għadu mibni u mobbi b'dan il-pis li jabbu fuqu. U aħna determinati li salib sal-aħħar sekonda li nistgħu nagħmlu proċeduri legali nibqgħu dawn il-proċeduri nagħmluhom. Fl-aħħar nett nixtieq ngħid illi wieħed mill-objettivi ta' dawn il-proċeduri il-ħaqnieh billi Sur Lowell u jiena miegħu se jrin nikkontestaw bħala kandidati għall-Parlament Ewropew huwa unur kbir issa li l-poplu Malti jagħti t-tweġiba tiegħu għal dak kollu li kellu jgħaddi minnu inġustament is-Sur Lowell bil-vot tagħhom naturalment għalih ħalli tabilħaq f'pajjiża tirrenja l-libertà tal-espressjoni, l-libertà tal-opinjoni, l-libertà tal-komunikazzjoni u dritt li wieħed jgħid dak li għandu jgħid fil-waqt li jirrispetta d-drittijiet ta' ħadd ieħor. Jalla qorti kostituzzjonali f'livell appell it-tina raġun. Nirringrazzjaw lill-Dr. Emi Bezzina u nixtieq nfakkarkom ukoll li Dr. Emi Bezzina mhuwiex biss l-avukat ta' Norman Lowell huwa wkoll kandidat għall-elezzjonijiet tal-MEPs b'isem l-Alleanza Liberali Demokratika, però tagħna eżempju ċar ħafna ta' kif tkun liberali u demokratiku għax fil-fatt kull parti tiegħu ma tkellem xejn però tkellem biss fuq il-każ ta' Norman Lowell. Però dik hija parti mill-fatt li tad-dolod qed nitkellmu fuq misinforming the public u l-fatt li ta' Emi Bezzina huma kollha ta' misinforming the public rigward Norman Lowell. Ringrazzja l-Dr. Emi Bezzina, nħeġġiġkom biex tappoġġjaw fis-6 ta' Ġunju u nintroduċi lil Norman Lowell. Thank you, Etwal. Emi, proset. It's always a pleasure li nisimgħu titħaddet tiddefendini dal-kuraġġ li għedturi. Misinforming the public. Il-pubbliku llum kulħadd jaf illi l-midja hija l-qofol il-veru poter ta' pajjiż. Dina qiegħda throughout the West. L-Amerika immexxija mill-midja, l-Ingilterra, Franza, Danimarka, kullum kien. U Malta, il-midja ta' Malta qed tiffollowja l-steps tal-midja mondjali. Illum il-midja ta' Malta is being very naughty ma min ma taqdilx miegħu. Kif għalemi, beda xakallaċ kontrija jena, xakallaċ, lynching, bżewċ artikoli ħadd wara ħadd fuq il-Malta Today. Min segwa l-każ jista' jaqra, sub judice, ma rridx nitkellem fuq u sa nitkellem biss fuq din l-apologija li għamel Kurt Sansone. Sa naqra in its entirety, min irid jista' jmur u ġib kopja mill-arkivji tal-qorti. Dikjarazzjoni ġuramentata ta' Kurt Sansone, ID so and so, fil-kawża libell kontra Norman Lowell versus Xavier Balzan. Nixtieq niddikjara bil-ġurament u ddim din l-onorabbli qorti illi l-artiklu miktub minni fil-Malta Today fil-kawża n-eżami ktibtu fuq pressjoni li saritli fuq fatti li qaluli u mingħajr ma verifikajt tali fatti billi l-istruzzjonijiet billi kelli istruzzjonijiet. Issa, wara li smajt li Sur Lowell jixed f'dawn l-atti, wasalt għall-konklużjoni li jiena kont żbaljat fil-konfront tiegħu. U bla ġir tiegħi, u bla ġir tiegħi, u jisob hija għal dan kollu. Ngħid ukoll illi t-titlu tal-artikolu għamlu l-editur u għalhekk ma kienx miktub minni. Tiegħu ma nista' nieħu l-ebda responsabilità rigward it-tekst tal-artikolu, id-direttiva jisobija dwar it-tekst tal-li ktibt.
Għal daqstant nitlob skuża li sur Lowell ta' kull inkonvenjent u impressjoni żbaljata li staħloqtlu l-artikolu miktub minnu. Ngħid ukoll li jiena ngħid ukoll li din id-dikjarazzjoni hija dokument pubbliku u kulħadd jista' jippubblika kif irid. Nifhem li fid-dawl ta' din id-dikjarazzjoni kif miktuba sur l-ewwel iċedi l-kawża indikata limitatament fil-konfront tiegħi. Hawnhekk għandna bniedem illi a merito suo qed jammetti illi kiteb artikolu fil-konfront tiegħi, artikolu vilifikatorju b'ritratt ta' tajer dak iż-żmien kien sar arsenettek. U ħadu ritratt li Kurzanson qal ma jafx minn ħadu u laqas il-post fejn ġie moħud u poġġewh f'nofs l-artikolu. A clear implication. Jiena meta rawu lill-pulizija qas biss kont naf il-post fejn hu meħud dak ir-ritratt taħseb u wara. Imma insomma, akwa passata. Mela din hija eżempju ċar ta' misinforming the public in order to denigrate vilify somebody li ma jaqbilx miegħek. Dawn huma l-edituri, il-professuri, id-difensuri tad-demokrazija. Però jista' jkun hemm misinforming the public iktar sottili. It-Times mhix daqshekk żorra daqs il-Malta Today. It-Times hija iktar sottili. Fit-Times sa' Monday the 4th, May the 4th, on page 3, clearly visible, Norman Lowell places for nomination, għawdi il-sentenza. As a result, Mr. Lowell is not qualified to take part in the Europarlamentary elections. Mela hawnhekk it-Times qed tafza lill-Malta kollha illi Norman Lowell mhux dieħel għall-elezzjonijiet parlamentari. L-għada li ta' it-Times had to eat its words, had to eat humble pie, as we say. Kas rarissimu mit-Times. Però kienet diċenti illi qalet, yesterday the Times erroneously reported that Mr. Lowell is not qualified. Tada. Headlines, Norman Lowell legally eligible to contest it. But where's the trick? The trick is that this little bit of news is tucked away on page 13 amidst a myriad of such important news that the wind will blow you away, that the teacher's meeting is inconclusive. Et tifhem x'inhi, mela l-ewwel ngħidu l-Malta li l-ewwel mhux ħireġ. U mbagħad meta ħireġ nittakkjaw f'page 13. Dik hija misinforming the public b'mod iktar sottili. Mela. Fil-fatt illum jien nintaqa' ma' nies, every day l-ewwel ma ħallewx toħroġ hu. Jfek rajt, u żgulli hekk rajt. Għax dak li ridet hekk tisma' Times of Malta, the guardian of democracy in Malta. Anyway, so this is an ongoing battle. Issa għamilna the final appeal il-Constitutional Court. Naraw sa jiġri. Forsi fl-aħħar f'Malta, insibu l-ġaħat li jiddefendi il-poplu u l-pajjiż u l-libertà individwali ta' kull ċittadin Malti. Jekk le ikonna nieħdu passi ulterjuri fil-Lussemburgu. Issa, għaliex jiena ħassejta dil-battalja tlajt mid-darba l-qorti jiena? Emis Borzja Elu ta' Euros on my behalf in his defense of freedom tal-poplu Malti. Għaliex ħassejt din-neċessità, dil-priorità assoluta illi dal-każ jintreba? Ħanajdilkom għaliex. Għaliex jien l-ewwel wieħed, Norman Lowell, sarra un dinosauro, forsi. Però għadni nemmen fil-Kostituzzjoni ta' Malta jien. Għadni nemmen fiha.